Il-ġuri dwar traffikar ta' ecstasy risa lejn tmiemu wara li fil-ġurnata ta' tlieta il-prosekuzzjoni u d-difiża bdew is-sottomissjonijiet finali tagħhom fil-każ ta' Rio Mikallef mill-Marsa, David Tabone minn Naxxar u Darren James Vella minn Birkirkara li jinsabu akkużati bit-traffikar ta' droga lura fl-2008. Huwa mistenni li fil-jum tal-erba' li mħallef tagħmel l-indirizz tagħha lil ġurati biex wara tibagħthom jiddeliberaw il-każ. Il-prosekutur Godwin Cini meta għamel is-sottomissjonijiet tiegħu lil membri tal-ġurija għamel referenzi kostanti għad-dejta estratta mill-mobiles tal-akkużati li jinstabu mal-arrest tagħhom. Huwa qal lil membri tal-ġurija li t-telefonati estratti mill-mobiles ta' Rio Mikallef u David Tabone jaqblu mat-telefonati li instabu fuq it-telefon ta' Darren James Vella. Il-prosekuzzjoni semmet id-diversi telefonati skambjati fost it-tlet akkużati fil-jiem ta' qabel il-ftehim ta' droga u lejliet l-arresti. Minnaħa tagħha d-difiża qalet li l-prosekuzzjoni ma rnexxilix tipprova l-każ tagħha u li saru ħafna nuqqasijiet fl-investigazzjoni. Għall-akkużi miġjuba kontrihom it-tlet imputati qed iwieġbu mhux ħatja. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali huwa rrappreżentat mill-prosekuturi Kevin Valletta, Godwin Cini u Danica Vella. L-akkużati huma rappreżentati mill-avukati Jose Herrera u Alex Sherry Herrera għal Rio Mikallef, Arthur Azzopardi u Jacob Magri għal David Tabone u Michael Xrieħa u Matthew Xwiereb għal Darren James Vella.